Inselmilkom. Illum it-2 ta' Mejju infakru ż-żjara ta' Omna Marija lill-qariba tagħha Santa Elisabetta li kienet qed tistenna t-twelid ta' Bina. Nilqakom għall-qundiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Il-preżenza ta' Marija u iktar il-preżenza ta' Bina Ġesu li għadu fil-ġuf imlew id-dar ta' Elisabetta b'ferħ kbir. Meta Ġesu jkun preżenti f'ħajjitna, kemm ħajjitna kif ukoll il-ħajja ta' dawk li niltaqgħu magħhom timtela b'dan il-ferħ. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' żjara ta' Marija lil Elisabetta biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawn ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi flant lil medmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil il-Missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana, inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox meta l-Verġni mqazza Marija saret omm ibnek qabel ma tagħtu lid-dinja int nebbaħta biex tmur iżżur lil Elisabetta. Għamel li aħna wkoll inġibu ruħna skont ma jnebbaħna l-Ispirtu Santu biex inkunu nistgħu flimkien ma' Marija nfaħru dejjem il-kobor tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsantan flimkien ma' l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġġ ieħor. Taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb. Ħobbu lil xulxin bħall-aħwa, żommu wieħed lill-ieħor akbar minnkom fil-ġieħ. Tħallux il-ħerqa tagħkom tibred, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej. Kunu ferħanin fit-tama tagħkom, kolkom sabar fil-hemm, itolbu bla wafqien. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li huma fil-bżonn, ilqgħu fid-djarkom lil barranin. Birku lil dawk li jippersegwitawkom, birku u la tisħtu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jikbi. Ħossu għal xulxin l-istess. Taħsbux fi ħwejjeġ kbar imma fitxu lill-umli. Il-kelma tal-mulej. Kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael.
Alla hu s-salvazzjoni tiegħi, jien nittama u ma nibżax, għax il-qawwa u l-għana tiegħi u l-mulej u s-salvazzjoni tiegħi. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu l-mulej sejħu l-ismu, għarfu l-ġnus leġubijiet tiegħu, xandru li jismu huwa fil-għoli. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu l-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf minn nies kollha tal-art. Aqbeż bil-ferħanni int li tagħmmar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Ħinja int, Verġni Marija, għax emmint li jseħħ dak kollu li l-mulej bat jgħidlek. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semmet il-Marija s-selmila t-tarbija qabżet fi ħdana u Elisabetta ntliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara mal-li smajt f'udnija li ħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fiħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ kull ma ntqalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xieħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla iċ-ċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja batum il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed il-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elisabetta għal xi 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Diversi ġrajiet fl-Evanġelju jolqotna kif Marija hija dejjem fis-skiet u fil-kwiet. Meta derilha l-Anġlu Gabriel u jaċċettat li ssir Alla, hemm ċerta serenità li toħroġ mir-rakkont. U anki meta narawha Marija taħt is-salib. U l-Evanġelju jgħid li kienet tos f'qalba dak li qed tgħix. Hemm ċertu kwiet, skiet. L-unika darba li Marija nsibuha ftit differenti u propju f'dan ir-rakkont tal-lum meta insibuha taġġel, maġla. L-Evanġelju jgħid marret ħaffef lejn l-oljiet biex tasal għand Elisabetta l-qariba tagħha. U hemmhekk meta jiltaqgħu flimkien imbagħad hemm ħafna għajjat ta' ferħ. Elisabetta nfexxet fajta kbira u Marija komplet magħha bl-innu tal-Magnificat. Għaliex Marija marret tħaffef lejn Elisabetta? Meta rċeviet l-aħbar mill-Anġlu Gabriel u aċċettat li tkun Alla, hemmhekk imbagħad Marija titlaq
mal-ewwel għand Elisabetta, l-anġlu kien qalilha li Elisabetta wkoll qed tistenna tarbija u kien is-sitt xahar ta' tqala. U tmur għand Elisabetta biex taqsam il-ferħ tagħha magħha ma' Elisabetta u biex tkun imbagħad għaliha ta' appoġġ u ta' sapport. Proprju f'dil ġrajja għandna dak li turina l-esperjenza tal-ħajja li meta inti taqsam il-ferħ ma' ħaddieħor jirdoppja. Meta inti taqsam in-niket ma' ħaddieħor in-niket jittaffa. U għandna tnejn min-nies li taw flimkien Marija u Elisabetta li mhux biss jifirħu b'xulxin imma jifirħu wkoll bit-tarbija fil-ġuf. Bit-tarbija li għandha Elisabetta, Ġwanni l-Battista, bit-tarbija li għandha Marija Ġesu. U allura qed jifirħu din il-ħajja ġdida. Għaliex tnejn li huma il-fatt jifirħu bit-tarbija fil-ġuf għax jafu li hemmhekk m'għandhomx xi ħaġa imma xi ħadd. U allura lesti biex jilqgħu din il-ħajja ġdida. X'nitgħallmu minn din il-ġrajja l-ħajjitna l-ewwel nett kemm hu sabiħ li aħna bħalma għamlet Marija naqsmu il-ferħ tagħna ma' ħaddieħor u anki nkunu ta' appoġġ u sapport għall-oħrajn. Nafu li l-esperjenza tal-pandemija għalaw diversi diffikultajiet anke biex nkunu viċin tal-oħrajn, kienna nipprovaw naraw il-mezzi kif nikkuntattjaw anke l-oħrajn. Però ritna din l-esperjenza kemm hu sabiħ li aħna nkunu viċin tal-oħrajn biex naqsmu l-ferħ mal-oħrajn, biex naqsmu anke l-esperjenzi mal-oħrajn u nkunu ta' sapport u appoġġ. U speċjalment f'din il-ġrajja kemm importanti li dawk li qed jistennew tarbija bħalma kienu dawn it-tnejn Marija u Elisabetta ikollhom l-appoġġ u l-għajnuna meħtieġa. Speċjalment meta dawn ikollhom diffikultà jew jaqgħu problemi jew anke l-istess esperjenza hija għalihom diffiċli li jfittxu l-għajnuna u li jsibu l-għajnuna li jeħtieġu. Iftakru wkoll f'dawk li qed jistennew, jixtiequ jistennew tarbija ma mhux possibbli għalihom minħabba diversi ċirkostanzi. Niftakru anke fihom illum u nitolbu wkoll għalihom. U nitolbu wkoll din il-ġrajja tispirana biex nitolbu ħalli aħna dejjem nożżu il-ħajja. Hawnhekk din is-silta tat-tarbija fil-ġuf titlob minna rispett u għoża. Bħalma urew Marija u Elisabetta. Tolqtok min qed jara l-ġrajja minn barra jgħid qed nara tnejn min-nies. Ma fil-fatt hemm erba'. Qed nara l-Marija u Elisabetta fil-fatt hemm ukoll Ġesu u Ġwanni l-Battista. U dawn it-tnejn li qed nara qed jifirħu dak li qegħdin jistennew. Jitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja kif tallimna wkoll din il-festa sabiħa ta' żjara ta' Marija lil Elisabetta. Resussa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej l-Ispirtu ta' Marija li naqsmu l-esperjenzi ta' ħajjitna mal-oħrajn u nkunu ta' appoġġ u solidarjetà bl-imħabba kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin jistennew tarbija biex inti tkun magħhom tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jsibu diffikultà propju fl-esperjenza ta' tqala tagħhom, nitolbu biex isibu wkoll l-appoġġ li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U niftakru f'dawk kollha li jixtiequ li jkollhom tarbija u mhux possibbli għalihom f'ta' ċirkustanzi, ma nitolbu ħafna wkoll għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dakar mulej fil-morda, fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u f'dawk kollha li qed jagħtuhom is-servizz. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem, nixtieq nitlob mu speċjali wkoll għal Patri Ġwan Xerri, Dominikan missjonarju fil-Brażil li l-bieraħ għadda l-ħajja ta' dejjem. Tolbuk mulej biex tilqgħu fih ħdanek u tagħti l-faraġ ukoll il-familjari tiegħu u l-familjari ta' dawk kollha li ġarbu xi telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li nofrulek kif jixraq is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna biex jogħġob lil kobor tiegħek kif oġbitek l-imħabba tal-Om Qaddisa ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Dejjem nistqarru kemm inti taraġef fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek, iżda li żjed illum fil-festa ta' żjara tal-Verġin Mqaddsa Marija aħna nfaħħru il-kobor tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek Omm ibnek. Għax tassew hu kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq ħnina tiegħek bla tarf. Meta ħarist lejn iċ-ċokun tal-qaddejja tiegħek u biha tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ngħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħaj qasam tali d-dixxipli tiegħu qal
Hudu u kullu l-kol minn dan, għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mieqa dej tiegħek minn Amma Jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, dirit li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lenu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u laqda li intrit fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja inna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja inna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tfaħħar il-Knisja l-kobor tiegħek u Alla l-ħwejjeġ kbar li inti tagħmel ma' min jaqdik. Għatija li jitħoss ferħ kbir li libnek dejjem ħaj f'dan is-sakrament kif qabeż bil-ferħ San Ġwan Battista x'ħin ħassu qudiemu meta kien għadu fil-ġuf bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Offru dan ir-rożarju għal dawk kollha li qegħdin jistennew tarbija, għal dawk li għandhom diffikultajiet biex jaċċettaw it-tarbija, kif ukoll għal dawk li jixtiequ ħafna li jkollhom tarbija s'issa ma rnexxilhomx. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti omna għalik isma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija kellha tkun Umm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Nimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rebbieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rebbieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dubiet naħrisna minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ
Meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu, wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna ninti fis-smawiet itqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Li l-ek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela, avukata tana, dawar lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan għat-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Khobżna ta' kuljum għatina llum maħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jissru fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal-btana. Kristu il-qattal-btana. Missier Eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina.
xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kjuba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf tanna li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħid nubiet tad-dinja, Enna lina. itlob għalina għaddisa ummalla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatti li inna għaddija tijek mulejana nitolbuk li għawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċezzjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni kum meħlusin midwejja ta' issa un għawdu lena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slim għalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek għal afdalik il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja ħnina u koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Marti, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament raġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan,
Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omma la Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunġezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem ta' dan il-moment ta' talb immexxi mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Infakkarkom li min jixtieq jordna l-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar. Grazzi u l-ġimgħa tajba.